Jien niftakarni naqbad ġebla bidi u nipprova fis-sens qatt ma wasol ta' affarijiet, imma hekk jisni rid nigri fil-ġismi, rid nagħmel xi ħaġa. Jew naqbad karozza u rid hekk tiġik xi ħaġa fik li tont rajt il-verżjoni tiegħi miksura li hemmhekk irrealizzajt jien x'qed nagħmel jien x'qed nagħmel mhix il-persuna l-oħra. Tont noqogħdu ngħidu fuq il-persuna jien naċċetta, jien qed naċċetta. Jien il-problema li dal-affarijiet tont ġajt ħassejtni bla kontroll u apparti ħajti jiena nqtojt minn familti li tont kien ġajt bla vuċi għax suppost dal-affarijiet ma ngħidimx li kient jien bl-għażla tiegħi kissirt li l-nifsi u l-familti għax x'injan mela oħti qedlek oħti l-bukka tal-verità. Meta tiġi affaċċjata bil-verità, xi ħadd ikun qed joqorsok. Jiġifieri l-persuna li kint magħha ma kellux kont oħti kienet il-verità enemy. Mhux hekk. Fimt? U ġifieri oħti kien hemm żmien fejn jien tont kien assorbita f'dol l-affarijiet li problema tiegħi kienet qed kważi tmut qudiem għajnejha kellha kienet jew kellha għaddet mill-problema għax aħna kellha trattajna affarijiet, oħti u kellha għandha l-istorja tagħha.